Nakom għal-edizzjoni oħra tal-programm Iswed fuq l-Abjad. Għaliex qegħdin hawn illum? Illum qegħdin hawn hekk għaliex is-suġġett huwa l-festi Maltin. U fil-waqt li nħan kulli qed nitkellem ma' tnejn min-nies li żgur m'għandhom bżonn tal-ebda introduzzjoni kif issa se tkun qegħdin taraw, partikolarment meta jitkellmu dwar is-suġġett tal-festi, waqt li qegħdin nitkellmu se nkunu qegħdin naraw ukoll xorta artisti Maltin b'rabta ma' għaddisin, jiġifieri. Ħankunu qegħdin naraw xogħol ta' pittura ġewwa din il-fabrika b'rabta ma' qaddisin illi l-festa tagħhom hija ċelebrata f'lokalitajiet differenti f'pajjiżna. Allura jiena xtaqt naqgħad l-aspett artistiku ma' diskussjoni illi se jkollna llum. U allura r-raġuni għalfejn qegħdin ġewwa din il-fabrika. Miegħi fl-istudio fl-ewwel parti ta' din l-intervista għandi l-membru parlamentari tabib whip tal-gvern Godfrey Farrugia. Dottor Farrugia, grazzi ħafna illi l-qajt l-istedina. Illum inti qed hawnhekk però mhux bħala politiku, inti qed hawnhekk illum bħala persuna li mitħla ħafna tal-festi f'pajjiżna. Persuna li titkellem ħafna dwar il-festi Maltin u titkellem ukoll passjoni. X'taqgħet naqgħad però wkoll mhux biss l-expertise tiegħek f'dan is-suġġett, però wkoll il-fatt li inti background tiegħek huwa dak ta' tabib. U jena xtaqt allura nieħu d-diskussjoni kol f'direzzjoni ta' il-well-being illi wieħed jista' joħroġ meta wieħed jiddiskuti il-festi Malti. Però ħalli nibda mill-ewwel bid-diskussjoni. X'i tfisser il-festi? X'i jfissru l-festi għalik? Qabel xejn qatt ma laqt qabel festi. Dejjem qatt li kienu parti minn żożiti, parti minn ħajti u pubblikament ġieli ringrazzjajt il-gażin li konti parteni għax huwa parti mill-formazzjoni tiegħi huwa dak li jien illum. U dan ngħidu b'ċertu orgolju. Jiena li l-festa għandha tema reliġjuża, imma għandha luċuħ ukoll li huma folqa flimkien. Luċuħ kulturali, luċuħ soċjali u luċuħ reliġjuż fih innifsu. Li huma rbut ukoll mal-aspett anka ta' kummerċ. Il-festa li hija tal-qaddis daqskemm hija tan-nies. Hija tal-Knisja daqskemm hija tal-lokalità. Jiġifieri fil-festa inti żewwiġt biex ngħidlek l-aspett sekolari ma' l-aspett reliġjuż. Għandek l-aspett tradizzjonali ma' l-aspett kontemporarju. Għall-festa hija xi ħaġa ħajja. Il-festa hija vetrina ta' dak kollu li għamilna Maltin. Fil-fatt jiena għalija hemm tliet karakteristiċi ewlenin li jiddistingu nazzjon minn ieħor: il-ġens, l-sien u l-kultura. Meta naħseb il-kultura biss, jien l-ewwel li ġieni frasi mingħajr ma rrid u aktar l-ġrajja ta' storja kif inhi, hija l-Festa Maltija. U l-Festa Maltija fiha tagħġen. Il-manifestazzjoni tal-festa għax il-komunitajiet qed tiċċelebra. Qed tiċċelebra lilha nnifisha, imma fuq kollox qed tiċċelebra wkoll il-qaddis patrun jew patruna tagħha. F'isem il-mulej, f'isem il-ħalliq. Dwar da ser ikunu allura nitkellmu għax hemm diskussjoni sħiħa jekk il-festi xi tiċċelebra f'isem il-mulej jew. Iva, u nista' ngħidlek ukoll kif. Allura inti saqsejtni fuq il-well-being tal-festi. Iva. Inti x'intħar il-well-being li huwa ħaġa x'ifisser. Il-well-being illum il-ġurnata hija kelma li qiegħda tintuża llum għandna anke l-funduzzjoni tal-President qiegħda ssir l-istess kelma. Il-well-being huwa l-aspett ta' saħħa mill-aspett fiżiku, psikoloġiku u soċjali. Biex tkun persuna b'saħħtek irid tkollok dawk it-tliet parametri li tħossok b'saħħtek. U l-kuntentizza. Allura meta inti llum ix-xjenza turina li meta jkun hemm dak is-sense of belonging, persuna li tipparteni x'imkien għandha il-well-being tagħha aħjar. U fejn tara il-persuni dawk li jinvolvu ruħhom b'mod partikolari l-aspett ta' ħajja iktar b'saħħitha tara. Tara l-ewwel ħaġa għax huma bħala volontira fl-NGOs, l-NGOs għandhom dak l-ownership li l-festa hija parti minnhom. U dik hija xi ħaġa importanti. Għandek ukoll l-aspett anke spiritwali, fejn għandek nies li jsegwu forsi iktar il-festa interna mill il-festa esterna, jew it-tnejn, u l-fatt li l-festa qiegħda tiġi ċċelebrata mingħajr ma trid, inti li tipparteni f'dik il-komunità anke reliġjuża, iżżid il-well-being tiegħek. Però meta titkellem fuq min-naħa l-oħra, jista' jkun hemm nies li huma long lookers, dawk li ħarsu lejn il-festa minn lenti anke forsi differenti u ma jipparteċipawx daqshekk. Fejn il-festa għalihom hija mhux ħaġa pożittiva.
għax jaraw il-festa mill-aspett ta' storbju, l-aspett ta' tniġġis tal-arja, l-aspett ta' skart. U dan huwa fejn wieħed irid iħares ukoll blenti oħra lejn dawn in-nies ukoll u ngħidha b'sens ta' dover anke bħala tabib. In-nies li appartjenu għal-festa fil-belt jew irħal tagħhom qiegħed jikber ma' żmien qiegħed jew inkella addirittura qiegħed kull ma jmur ikompli jonqos jiddajjef. F'ċertu ħur qed jikber iktar u fil-fatt tara u tħossa. Il-ħajja maġra tal-lum, il-ħajja materialistika tal-lum, il-ħajja fejn kważi qas ikollok ħin għall-familja tiegħek għax il-mara u r-raġel jaħdmu eċċetera affarijiet. Mingħajr ma trid toħloq ċertu aspettattiva, ċertu waġġ biex in-nies jiltaqgħu ma' oħrajn. Is-socialization hija importanti huwa proċess, hija esperjenza sabiħa, hija esperjenza pożittiva. U l-festa qiegħda toħloq dak fejn inti għandek is-sens komunitarju ta' raħal. Jiċċelebra lilu nnifsu, joħloq dik l-identità, jagħmel il-festa Maltija b'mod awtentiku forsi differenti minn oħrajn. U tara il-parteċipazzjoni tan-nies kemm b'mod attiv kif ukoll oħrajn billi jmorru l-festa biex b'hekk flimkien jiċċelebraw lilhom infushom. Mhux biss imma wkoll f'isem il-qaddis. Jiena saqajjimlek eżempju, mela tara nies li jiġu l-festa għax kienu jiġu minn dak ir-raħal. Tara nies li forsi joħolqu jippruvaw kunu differenti mir-raħal ta' maġembhom. Hu ħażeb mhux ħarqormi siġġieri. Tlet irħula bil-festi li għaddejjin żmien għandhom qaddisin li huma kważi tal-istess epoka, huma qaddisin mhux ta' żminijiet riċenti. Tara dik ir-rivalità li hija ħajja, hija sabiħa bejn daw it-tlet irħula biex bekk wieħed ikollu festa isbaħ minn ħadd ieħor. Għax aħna differenti minn ċitta Deroan u aħna differenti minn ċitta Pinto. Għax aħna differenti minn ċitta Bernard u Hompex. Għax ġejjin minn storja antika. Hu eżempju ieħor, hu swieqi fejn pereżempju l-festa mhix iċċelebrata daqshekk. Għalfejn, x'tara nista' swieqi fejn imorru jiċċelebraw il-festa? Imorru jiċċelebraw San Ġiljan. Imorru jiċċelebraw f'waħda mit-tliet festi ta' taslima. Għalfex, ġermen, ġejjin minn hemm. Allura festa hemmhekk ma kibritx, allura l-affarijiet huma differenti. Issa inti qed tipproponi li l-festa Maltija, infatti inti mexxejt kumitat dwar dan, il-festa Maltija tkun wirt tiġi meqjusa bħala wirt kulturali dini mill-UNESCO. Kellim nifti dwar dan. Mela inna minn Diċembru naqsmu diversi opinjonijiet, nikkonsultaw ċertu nies, kellna wkoll anke konferenza riċenti. Bħalissa din fi stadju fejn qegħdin nagħmlu Executive Summary, qiegħda f'idejja. Din s'intendi se ngħaddu għall-Kummissarju tal-UNESCO li huwa Prof. Sfrendo u hemm ukoll l-ambaxxatur tal-UNESCO li huwa Monsignor Gawċi. Se ngħaddu lilhom biex bekk huma l-ewwel ħaġa se ngħaddu għall-Ministru Konċernat u l-Ministru Konċernat jgħaddiha lilhom. Biex bekk huma mbagħad japplikaw f'isem Malta. Iva, l-festa Maltija hija differenti minn festi Mediterrani oħrajn, għamma ma nersaqx iktar bot minn hekk. Għandha r-ritwal, għandha l-volontarjat, għandha dik l-identità minsuġa mal-istorja. Jiġifieri hemm ħafna oqsma mhux f'pajjiż ieħor, mhux f'Qallija fejn għandhom il-festi wkoll li huma żbieħ jew Spanja. Tara dak l-armar li taraw Malta, ma tarax. Aħna litteralment inlibsu r-raħal. Mhux tal-li jkollok il-Knisja mżejna, tal-li nagħmlu triq tal-proċessjoni u t-toroq l-oħra, inlibsuhom biex dik il-libsa li anke tintlibes f'darna, nirranġaw il-faċċata, nagħmlu l-fustun, intellgħu il-bandiera, tella l-bandiera bil-qaddis itir, mhux raħal ieħor hekk tara għiex hekk. Tara dak il-fustuni kollha bil-lejl kollha mhix hawnla, ma tarahomx irħul oħrajn. Jiġifieri hemm ħafna karakteristiċi anke li kell innifsu, apparti li forsi hemm il-kontemporarju wkoll il-fast food. Tħares minn fejn tħares. Tara ċertu aspetti tal-festa li jiddistinguna. Issa meta qegħdin napplikaw għall-UNESCO aħna m'għedinx ifisser li aħna qegħdin nippreservaw il-festi status quo. Anzi l-UNESCO meta tiġi għall-wirt intangibbli bħal huma l-festi. U hemm festi oħrajn. Hemm festi pereżempju niftakar l-Spring Festival tal-Iran, niftakar fl-Indja fejn għandhom tal-Hindus li huma rikonoxxuti wkoll mill-UNESCO. Fejn aħna qegħdin mhux nippreservawhom biss. Imma qegħdin natuhom dik it-trikki trakki biex ngħidlek, dik it-trigger biex inkomplu nevolvuhom b'dak il-mod li
inżommu miktar ħajjin. Kontu tkellimtu dwar restawr tal-festa Maltija. Minn jossi tradizzjonali jekk tipprova tirrestawra jista' jkun it-telfel għall-preġju tagħha. Dak kien dokument tal-Knisja li sfortunatament ma rnexxiex. Fejn il-Knisja dak iż-żmien ma raġ għajn ma' għajn ma' l-NGOs ir-rappreżentati fuq skala nazzjonali minn dawk tal-Armar, tan-Nar u anke tal-Banet. U hawnhekk nixtieq insellem minn dawk tliet NGOs. Jiena kont wieħed minn dawk li ħadd semm b'mod dirett f'dawk id-diskussjoni, domna dejn sentejn. Mbagħad waqafna ħesrem. L-affarijiet forsi se jerġgħu jibdew taħt l-Arċisqof il-ġdid. L-Arċisqof il-ġdid għandu moħħu iktar miftuħ dwar il-festi. L-aspett ta' socialization, l-aspett li l-festa mhux biss għandha l-aspett spiritwali, imma il-festa għandha binarju differenti. Li tista' tiġbed in-nies ukoll u tiġbed in-nies anke lejn il-Knisja. Hija xi ħaġa li wieħed irid jaċċetta u rrid jara. Hemm fejn wieħed dejjem jipperfezzjona anke fil-mod tal-festi nifisha. Pereżempju jien inkun nixtieq li l ħadd ikun totalment dedikat għal panġirku milli jkun hemm il-marċ, imma mbagħad għajdli ċertu lokalitajiet tista' ssir, ċertu lokalitajiet oħra ma tistax issir. Għax intara il-ġimgħa tal-festa kif inippakjata u ġeneralment ikun hemm forsi iktar minn gażin wieħed u kun hemm kollaborazzjoni, llum hemm kollaborazzjoni, ikollok id-diffikultajiet tagħha. Din hija xi ħaġa li forsi wieħed irid jara. Ħaġa oħra li naraw fil-medja, il-medja dejjem ta' issemm il-kelma pika. Jiena hija l-kelma pika hija xi ħaġa pożittiva. Però tista' tkun tmur ukoll fl-estrem, fis-sens li ġieli kollok pika għandek irħula partikolari fejn jiċċelebraw l-istess qaddis, pereżempju l-Madonna, però jkollok żewġ gażini u jipprovaw jiġeldu il-Madonna l-istess waħda imma il-Madonna ta' wieħed u l-Madonna ta' ieħor kontra xulxin. Dik hija xi ħaġa li jista' jkun l-iddeja in-nies, speċjalment dawk li jkunu qegħdin ħarsu lejha l-festa minn barra. Ekku, bħalissa din fil-ġimgħa tal-Karmnu, sa jkollna nhar ħamis il-festa tal-Madonna tal-Karmnu l-Belt. Għad kemm kellna l-gżira u mbagħad nibdew għaddej fuq il-festa tal-Madonna tal-Karmnu. Il-festi Marjani u anka Giuseppini, ħafna minnhom huma festi anka sekondari għalkemm dik ta' Santa Marija huma aktar titolari. Huma popolari ħafna f'Malta. Hija xi ħaġa li tiddistingwina wkoll. Li l-pika hija tajba, hija pożittiva għax toħloq in-novità, toħloq il-kreattività. Qed infar studio hawnhekk. X'għandna? Għandna min qiegħed ippinġi l-Santa Lena, min qiegħed ippinġi l-San Gajtano u diversi qaddisin oħrajn. Is-sens ta' belonging, li identità, li inti tipparteni x'imkien, li inti kburi b'dak il-patrun li jħarsek anke fil-mument diffiċli ta' ħajtek, li titolbu bil-ħrara, li inti tmur hemmhekk u turi li inti tipparteni miegħu anke waqt il-festa. Tipparteni miegħu fil-liturġija, fil-festi interni, tipparteni miegħu fil-marx tal-Brijju, ifraħ u ferraħ. Innota wkoll ċertu kliem li nużaw, il-kamra tan-nar, l-għaqda, il-grupp tal-armar. Tinduna minn armazzi tanka l-kelma Maltija nifisha, x'in tistudja fil-profond tagħha. Tindun li hemm dak is-sense of belonging, u dik li toħloq il-festa. Is-sense of belonging mal-Knisja, is-sense of belonging ukoll mal-komunità nifisha. U dan qed naċċenna ħafna fuq. Tantu qawwi li aktar anka l-emigranti Maltin li marru barra minn xtutna, il-Kanada, l-Amerika, l-Awstralja, ċarrew il-festi magħhom. Illum hekk tmur preżempju l-Awstralja, tara ansemmi waħda li nipparteni magħha u noss iktar mill-oħrajn. Tara l-festa ta' San Filip iċċelebrata l-Awstralja f'Ottubru. Tara soċjetà mwafqa propju għalhekk biex tiċċelebra l-festa tagħha u oħrajn tarħu l-oħrajn. U dak huwa s-sabieħ tal-festi fejn inti anke bħala Malti għalkemm tlaqt il-pajjiżek ċarrejt il-kultura miegħek magħha. U ħoloq is-sense of belonging hemmhekk. Titkellem dwar il-festi passjoni kbira tidher fil-mod ta' kif meta tkun qed tikom titkellem dwar il-festi hija viżibbli il-passjoni tiegħek. Kif dħalt daqshekk fil-festi? Kif bdiet din l-imħabba għall-festi? Mela il-papa tiegħi qabel xejn kien president ta' gażin. Jiena l-ewwel esperjenza ta' festa niftakarni wara ħajt ta' sejjieħ nisken nara kaxxa infernali tiela. Il-papa kien ħallini hemmhekk, llum mejjet, minn żożidu dejjem kien parti mill-festa, dejjem laħħaq max-xogħol bħala għalliem, bħala head teacher, dejjem laħħaq mal-familja, dejjem laħħaq mal-festa u mal-gażin. Allura kien jinqasam u naħseb l-eżempju tiegħu għajt inkaxkru jien. U bħal mat jiena żożiti
għamilta fil-festa. U għemmek iż-żgħażagħ jitfgħu dak l-ispirtu żgħażugħ. U dak l-ispirtu żgħażugħ ma ħalluhx fi jhom biss. Għandhom bżonn il-gwida iva. Imma tiskanta jittieħed, jittieħed minn oħrajn ta' qetajiet differenti. U dak li qawwi soċjetà u dak li wassal il-festi fejn waslu llum illum il-ġurnata. Allura jiena meta nħares lej il-festi għandi liċenzja tan-nar, jiġifieri jien. Kont taħdem in-nar inti. Jiena ftit ħafif iktar ngħidlek mill-aspett edukattiv, iktar mill-aspett ta' disċiplina l-kamra tan-nar. Illum mhix biss hija mħarsa bil-liġi tal-isplussiv imma hija wkoll fabrika. Għalkemm il-kelma fabrika ma tintużax fil-lokalità. Fabrika tara fal-liġi fil-lokalità aħna ngħidu kamra tan-nar bħalma ġara. Fil veret hija attività kummerċjali fiha. Hija attività fejn tittara l-health and safety standards tagħha. U dal-aħħar snin għamilna avvanzi kbar minn dak l-aspett. L-istess il-maħżen tal-armar. Mur il-maħżen tal-armar. U apparti tara u għaw żammejna l-art ħajja. Sija kux l-induratura, sija kux id-drappijiet, sija il-ħjata. Daw żammejnihom bis-saħħa tal-festi. Kieku huma żgur snajja li biex ngħidlek mietu ma' żmien. Mur maħżen tal-armar. U tara grupp ta' nies. U jitħattu fuq kollox, u fuq il-futbol, u fuq il-qaddis, u fuq il-familja, u fuq it-tifel kif inhu sejjer. U da ma jagħmlux biss il-ġimgħa tal-festa, anzi il-ġimgħa tal-festa hija ġimgħa totalment differenti u x-xahar ta' qabel, jagħmluh tul is-sena kollha. U dan huwa sabiħ tal-volontarjat. Għalhekk festa Maltija differenti minn dik tas-qallija, għax tas-qallija hija sponsorjata mill-komune u joħroġ kollox minn flus il-gvern. Fil-waqt hawnhekk, il-festa jekk toqgħod ħares sew. Kollha hija mhix bil-ħin volontarju jew mill-flus li joħorġu l-komunità nifisha. Hemm xi affarijiet illi meta tħares lejn il-festa Malti nidejquk u tajtara dawn għandhom jinbidlu. L-eċċessività bħal kollox fil-ħajja. Il-festi għandhom ikunu aċċessibbli, aċċessibbli għal kulħadd u hemmhekk fejn kultant inħoss li aħna noqsu. Hemm bżonn lin-nies li forsi ma jarawx il-festi fl-ambitu bħal ma raw jiena. Iduqu s-sabieħ tal-festa. Jien ħu pjaċi meta mmur purċissjoni, meta mmur marċ u tara familja żgħażugħ bil-pusċer timbotta hemmhekk fil-festa. Tieħu pjaċir fejn il-festa nifisha hija attività fejn in-nies jiltaqgħu u jixorbu. L-aċċessività hija dejjem ħażin. L-aċċessività hekk huwa nar żejjed, l-aċċessività hekk huwa storbju żejjed, jekk huwiex xorb żejjed, għax il-festa mbagħad, apparti li għandek il-qubbajt, apparti li għandek l-ikla tal-ofsinhar, għandek ukoll il-fast food. Il-fast food ma naħsibx li jkun qed jgħin fil-well-being li saqsejtni inti tal dak, imma hija parti mill-latitudni. Fejn iridu nwassluha dik l-latitudni? Nwassluha fejn iridu aħna. Imma tittati spazju biex in-nies jażlu triqethom, għalhekk il-festi jevolvu, u naħseb dak kien l-iżball tal-dokument restawr tal-festi. Il-ħsieb kien ġenwin fejn huma xtaqgħu li il-festa tarġa tingħata dik l-integrità tagħha, dik id-dinjità li tħares lejn iktar iffukata lejn il-qaddis. Ma l-ispiritwalità fl-aħħar mill-aħħar hija relazzjoni bejn persuna u l-ħalliq, bejn il-mulej. Tista' tagħmilha b'intermedjarju, tista' tagħmilha bil-qaddis patrun tiegħek bħalma jiġri. Imma l-ispiritwalità hemm okkażjonijiet fejn tista' tinġab, mhux bil-festa biss. Il-festa għandha dimensjoni oħra bħalma semmejt. Il-kulturali, right. Is-soċjali u dik ta' tema reliġjuż. Semmejt il-nar illi dan hija huwa parti importanti ħafna mill-festi f'pajjiżna. Però anke dan jkun hemm min għandu passjoni kbira lih u jkun hemm min jew addirittura ma jaħmlux in-nar dik il-kelma. Jew jarah xi ħaġa perikoluża ħafna nistgħu ngħaddu mingħajra jew inkella jarah bħala ħela ta' flus. Għax mimma jkunx ma jħobx in-nar jgħidlek li jisma' ftit ta' ftit sekondi jinħaraq ħafna flus li jkunu nġabru li se tgħu tpoġġew għal-użu aktar min jagħmel dan argument għal-użu aktar essenzjali għall-bniedem. Kif tħares lih in-nar inti? Ma tikkonċedix li hemm ċert eċċessi fil-nar f'pajjiżna fil-lok tan-nar. Jiena n-nar huwa ħaġa narah bħala sena. Barra hija sena hija xjenza. Għandek il-fizika, għandek il-kimika, għandek il-mekkanika, illum għandek l-IT. Barra minn hekk għandek l-arti fejn illum. Jiena għalija l-aqwa artist huwa li mgħallem tan-nar. Tgħidli għalfejn. Mela inti għandek mgħallem li f'dak il-mument
u jippermettu koll it-temp, jekk sħun iż-żejjed ir-riħ minn fejn jonfoħ. Ijed fuq tila l-ikbar l-iżar li jeżisti, ismewwiet, jagħtiha l-kulur, jagħtiha l-ħajja, b'mod vivaċi, b'mod li jolqot il-ħames sensi tiegħek. Id-dera, is-smieħ, ix-xamma jekk kun fejn l-arqa taħruq, ix-xommu wkoll, il-ħażda, jiġifieri il-sensazzjonijiet kollha qiegħed tesperjenzhom. Allura jiena bħala artist meta tara dak ix-xogħol kollu li jidħol fih. U Malta ngħidu jintefaq ħafna flus. Meta trealizza, jingħata ħafna ħin barrani lemm ix-xogħol iktar mill-ħaġa oħra. Kieku taqbad ħarqa nar u tajt kemm intef qed kimika fiha. Ġeneralment jistgħu tittajt kieku kellek tixtriha, tittagħmilha time stand. Imma fil-fatt, il-flus x'qegħdin jagħmlu biex jinġabru in-nar? Qegħdin isiru attivitajiet oħra. Fejn joħolqu anke sens ta' komunità. Daqqa ssir barbecue, daqqa ssir ħarġa, daqqa ssir ġita, jiġifieri għandu l-aspett ukoll sabiħ tiegħu. Le jiena għalija in-nar hija xi ħaġa artistika, hija xi ħaġa u bħal kwalinkwa ħaġa oħra, kwalinkwa ħarqa, bħal kwalinkwa biċċa mużika, għandha l-bidu, għandha il-kontinwazzjoni tagħha u għandha tmiem. U bħal kwalinkwa kompożizzjoni tal-mużika. Tittibda bil-ħoss. Il-ħoss huwa l-messaġġier. Qiegħdin ngħidulhom aħna li ħażebbuġ lil ħar qormi u siġġiewin. Aw, aħna bdejna. Jekk tinnota xi ħaġa n-nar ukoll. Tagħmel statement fih innifsu. Jekk tinnota xi ħaġa, aħna n-nar l-unika pajjiż li huwa abbinat mal-ħin liturġiku tal-Knisja. Mal-Anġelus, fit-tminja, fl-offsinar, mat-tridijiet, mat-transulazzjoni, mal-ħruġ tal-purċissjoni. Fil-liġi Maltija stess, il-ħruq tan-nar huwa abbinat bekk. Semmejt li l-eċċessivitajiet. Jiena fl-aħħar snin kont wieħed minn dawk li ħabbrikt għalkemm inħobb in-nar biex da jonqos u l-liġi stess tħares lit-terzi. Għal dawk in-nies mod partikolari li forsi ma japprezzawx daqshekk. Jiena naf nies morda bħala tabib li mis-sodda x'in jisimgħu l-Anġelus il-bomba tiela irxuxtaw imtlew ħajja għalkemm ma nkun qogħdin ngħidu xi telfu l-pazjent. Naf oħrajn tant iħossuhom parti mill-festa. Li għalkemm ikunu jixtiequ jkunu hemmhekk kullum bil-konnettività iktar saret faċli għax il-festi il-gażini qarbuh lej kulħadd. Mhux biss bil-ktieb biss, għax ikel rikkezz oħra l-kotba tal-festi, għandna l-istorja Maltija tinkiteb mod kontemporanju ħin kollu. Ċertu kotba tal-festa huma ta' barra mingħu. Mela apparti l-ilsin Malti qegħdin inżommu ħaj b'daw il-kotba li joħorġu b'daw ir-revisti annwali. Allura meta tħares iħarsu lej il-festa, apparti l-aspett negattiv tiegħu. Wieħed fil-liġi nifisa tara l-daqs tal-mortal huwa regolarizzat mid-diametru. Allura inqas minn armatri kemm għandu splussiv. Huwa regolarizzat bin-numru ta' mortali li jitilgħu. Li naqsu llum salut m'għadux 21 ħlif fil-purċissjoni. Llum sar 6. Pereżempju, tara li jonqos ukoll billi il-perjodu tal-ħin jonqos. Allura l-perjodu tal-ħin la jonqos minn armatri sa taħraq inqas. Li jiġri kultant huwa li ikun għadgħu għaddej minn dak l-spazju fejn il-liġi għadha tinbidel. U n-nies jassoċjaw li jkun għadhom għandbidel xejn. L-affarijiet inbidlu. U anke fi health and safety standards inbidlu. Jiena nieħu pjaċir li sissa u kallajri tek nibqgħu ma narawx dawk id-disgrazzji li konna rajna. Ħaġa oħra nixtieq forsi nagħlaq fuq din, fuq identità. Ħares lej l-armar tal-festa, u tara l-emblemi tal-lokalità dawk sekolari flimkien ma l-emblemi tal-Knisja. Iż-żwieġ tagħhom. Tara l-Malta rebbieħa bħala statwa hemm fil-festi. Jiġifieri toħloq dak l-orgolju nazzjonali ta' identità. Dottor Farrugia, hemm ħafna aktar xi ngħidu dwar il-festi li ser nagħmel issa li fit-tieni parti tal-programm ħajkolli iktar, ħnedħol iktar fl-aspett ta' drawwiet tal-festi b'rabta mal-festi f'pajjiżna ma' Charles Colero. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek minn ħadd għandna wkoll rigal hemm ktieb mingħand wieħed mill-isponsors tagħna Chaucer's Bookshop kif ukoll ktieb Gentleman Moti lilna minn Andrew Azzopardi li kien editur tal-ktieb Young People and the Festa in Malta. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna.
Bekk ġejna fit-tmiem tal-ewwel parti tal-programm Isbed fuq l-Abjad ħankomplu niddiskutu l-festi kif għad issa l-aspett ta' drawiet. Żgur li ħad tkun issa inkomplu nagħmlu aktar intervisti interessanti din id-darba ma' Charles Coleiro. L-intervista dwar il-festi f'pajjiżna issa se tkompli ma' persuna il-rabat ismu mal-wirt kulturali ta' pajjiżna. Qed nirreferi għal Charles Coleiro, persuna li nisimgħu jitkellem jien Italja kull darba li nisimgħu jitkellem dwar id-drawwiet, dwar drawwiet u folklor f'pajjiżna naffaxxina ruħha. Għalhekk stid intu f'dan il-programm biex illum ikellimna dwar il-festi. Is-Sur Coleiro kien ħareġ dan il-ktieb il-festi tagħna. Parti minn sensira mill-kullana kulturali tal-pubblikazzjonijiet Independenza. U meta ħareġ dan il-ktieb kien litteralment inħataf li jispjega l-interess kbir li hawn fil-pajjiż dwar il-festi f'pajjiżna. Ħalli nibda mill-ewwel għax patantx għandna ħin. Il-festi f'pajjiżna, Sur Coleiro, kif daħlu? Neħu pjaċir tkissim tajat li bismi, ninżlu għaxejn fil-baxx aktar. Għal-komun mal-pop. Il-festi, naturalment, bl-Inglis jgħidu, books are made from books, ma' l-kotba jgħu mill-kotba u kollin kolla attività tista kolla l-originali mitlu fizmir, pero mbatt u jħet jikkopja u jirranġa jadda ta' skonti ċirkustanzi. Il-festi f'Malta kien hemm influenza kbira qabel miżja tal-kavaliers, għandna nassoċjaw ħafna kullin kuħaġa ta' suċċess f'Malta. Fil-periodu tal-Kavalieri, però ma ninsewx li Malta kellha aċċess kbir mal-Orjent, mal-Afrika ta' fuq u mas-Qallija, iż-żewġ Siċilji wkoll fil-fatt. Ħafna mill-lużanzi li rajna fil-festi għandhom deħlin huma reminiscenza traċċi ta' dak li nsibu fi Qallija u fi Spanja. Nisena kontent fil-fatt. Nisena mort għal-festi tal-Għid biex nara l-ġimgħa kbira kif kien. Hemm ħafna affarijiet li huma propju ninsibuhom aħna Malta wkoll. Per eżempju, il-vari li huma mlibsin bil-Vestwarju insibuh il-Birgu per eżempju, għaliex kien hemm aċċess kbir mill-Kavalieri wara mbagħad Aragona fejn twieled San Lawrence, allura ġabu l-użanzi ta' dak li sif dak in-naħa ta' Spanja. In-nar naturalment ma ħolqoħx is-Siċiljani u l-Spanjoli ma ġej minn naħa iktar il-mod minn-naħa taċ-Ċina. Però anke fi żmien qabel il-Kavalieri kien hawn l-isparar ta' kanuni u ta' maskli li bqgħu jiġu raffiniti mbagħad iktar bi żmien meta mbagħad bdew idaħlu l-kanen biex nagħtu l-Kavalieri. Il-qniepa naturalment m'hemmx hemm fiha, ma jistax ngħidu s-sessjoni kollha tal-festi, kellha ma niddedika ħafna fuq kif bdew. Però nixli li forsi tgħaddi għad-domanda oħra nkun nista' nilabora wkoll. Id-domanda l-oħra hija allura kif hija differenti? Il-festa Maltija minn manifestazzjonijiet oħrajn ikunu qegħdin isiru. Eżatt, jiena ma nafx, però meta jiġu turista u Malta, li allura nixtieq ukoll nitkellem iktar tard fuq il-parti u l-promozzjoni u r-reklamar kif qed isir barra, jiskantaw. L-ewwel il-knejs tagħna mhumiex daqshekk minn barra, mhumiex bħal knejs li tara barra minn Malta, pereżempju neħlu d-Duomo ta' Milan, gotiku, ma tidħol ġewwa ma sib xejn li hemm għandek ixi li fejn għaf dik li nefu d-Damask u l-fidet u d-debjiet li għandna dak il-ventar ta' li rrakbu. Jiġifi ġa għandna pass il quddiem ta' festi oħra li jsiru anke li semmejt Spanja li naqilbu ħafna li hemm u Latin Amerika. Barra minn Malta l-festi iktar jikkonċentraw fuq manifestazzjoniet ta' barra mill dak li hu funzjonijiet ta' ġewwa. Għalkemm isiru funzjonijiet ukoll s'għandek Sant'Agata pereżempju Katania, li ħafna Maltin imorru li hemm ma tara iktar manifestazzjoni esterna mill dak li jsir ġewwa, għalkemm isir qudiesa pontifikali, il-kardinal, l-isqof, eċetera. Imma anke hemmhekk, pereżempju, Katania, ħansemmu Katania, li post belt li nafu ħafna. Id-dekorazzjoni ta' barra jikkonsisti dekorazzjoni ta' dawl miex hawl, però ma tarax l-istatwi, il-vari, il-pavarjuni
u l-bandalori u dak kollu li jagħmel festa Malti jesterna, u l-marċi li kif ndoqgħu aħna bil-kant u bil-poeżija, eċetera, eċetera, dak huma diġà huma xi ħaġa differenti li Malti tinqata' minn pajjiżi oħra fejn isiru l-festi. M'għandekx ħaġa grotteska kif isir pereżempju naħa ta' fejna fil-Amerika Latina, għandek il-Messiku, anke l-Filippini jagħmlu festi oħrajn għax għandek tradizzjoni kattolika. L-istil tal-festin li għedin naraw l-lum, per eżempju, l-lum jek jitmur marċ tal-festa, daħlet iktar mużika moderna, in-nar jinħara anka sinkronizzat mal-mużika, donnu l-istil jgħat jimbidem, mela, żewġ mistoqsijiet, l-ewwel waħda. Taqbel li dal-istil tal-festi, l-istil tal-festi, il-mod kif jiġu ċelebrati l-festi, għal-istet nitkellem fuq dawk esterni, għandhom jadattaw irwieħom għażminijiet tal-lum. Imbagħad mistoqsi oħra, però brabta ma dan is-suġġett kellimna ftit dwar kif kienu jiġu ċelebrati mod differenti minn tal-lum il-festi ta' tfulitek. Ejna ngħidu li l-kelma aġġornament hija fil-sien llum, kulħadd jipprova jġorna, iqabbel u jimxi mal-movimenti aktar waqta mill-Ewropa x'veru. Però jekk aħna noqogħdu nneħħu xi ħaġa li hemm u xi ħaġa minn hawn biex nagħmluha Malta iktar aġġornata. Ħan dik eżempju. Pereżempju, llum daħlet imoda biex ngħidu hekk, u rajta f'żewġ il-ħula. Waħda minnhom ħażebux ma ndejx isemmiha. Fejn il-Knisja, l-faċċata Knisja, indak mużajk ta' kuluri żbieħ, bħal-ħallija, s-ġiri, ħasibux, enne xilom jawlu fladlet li għadu, il-Knisja jgħam mux għawla blabijat, li jesek palazz. Dik għek nibdow, għek nibdow n-naħħu dal-affarijiet. Għank beżempju, li jgħam mudnom xidoqqu, ma sbiħalla kif jgħadu, f-sim il-patar mosor, la ġornajna ma sbiħam, dik jgħax ħagġa, tista ta' ġornaj, pero mandekx per eżempju fejna fien, kunċert li jsirlek lejlit il-festa, meta n-nies jihdu ktu pjaċir jiċċelebraw mod brius, jina li kunċert ta' banda, jxini li tamlu lejlit il-festa, toqtol ħafna mill-spirtu festiv li kien. Għalix il-nies, meta il-festa tibda mill-ħadd sa ħadd. Ħafna drabi jħorġu l-vara l-ħadd għaw minn jħorġa t-nej, meħruġ minn iċċa. Pero iktar ma jersaq lej il-ħadd, iktar tal-ħadd klajma xif jgħidu. Issa, issib fil-ħaxija, jekk jittamel konċert, tamlu f'nofs il-ġimgħa biex ikollok oġġenza selettiva li tassorbi dak li l-mużika ta' kompożituri Maltin ħafna drabi, l-mużika tagħna tikkompara ħafna ma' kompożituri barranin, mhux hemm m'għandux ismin noqgħu l-opri la jidla u dal-postijiet, ma għadna ġurnaw, għadna għabel maħħa, għadna ġurnaw. Pero man dek tamel zewġ konċerti, għaw per eżempju għaw ċertu, u li għamlu zewġ konċerti għaw xoxi, banda A u banda B, t-spicċaw t-ibda. U toqtol ħafna mill-ferħ, mill-spontanieta ta' festa. Fela xija jien ixtiele, li t-na għam marċa d-dej, kif kienu jamlu għabel spicċaw t-kol, għalla Veneziana, per eżempju dak il-fanal li mish għawlin, kif kien si mill-banda King Zone, l-San Domingo l-Belt, per eżempju. Dew affarijiet li ma nistax pereżempju oħra, daħlet użanz oħra biex naġġornaw ma' żmien. Qabel kienu jgħidu lek u ħadd jaffari, meta tmur il-festi jgħidu lek isek ma jinti tal-qubbajt. Illum biex naġġornaw u l-ikel Malti impoġġuh fil-ġemp, qegħdin nagħmlu ħafna affarijiet, ħafna ikel ta' take away, bil-kebab u bil-ħata ta' qali u ta' xi. Realistikament x'inti proponi allura li ma jkunx. Nipproponi jekk għandek issir xi ħaġa. Daħħal ikel barrani għax in-nies iridu hom daffa. Imma tiskartax dak l-hom Malti fejn ħassib ħobża biż-żejt, fejn ħassib il-bigilla, fejn ħassib il-pastizzi. Dawn huma affarijiet ta' Malti li għandna nippromu fil-festi aħna. Ma jistax ikun forsi allura ir-raġunija li l-festa saret purament attività kummerċjali, opportunità li n-nies fin-negozju u ma tagħti tort il-ħadd jaqlaw dik tkun id-daqqa tagħhom dik il-ġimgħa u allura din jimmiraw is-suq tagħhom propju li jiddomanda lihem. Iktar milli jaqlaw xi ħaġa ekstra. Għal xi ħadd qalli inti suppost għandek aqal biżżejjer biex tara d-distinzjoni bejn tbieħ pastizz u tbieħ hot dog bl-imbarazz kollu li jkun hemm. Pastizz kemm tista' tbiegħu? 35, 40, 50 l-iktar? Għalja diġà. Imma mbagħad għandek bit-tliet euros bl-erba' dawk kollha affarijiet jakkumulaw. Allora il-negozjant minn ibieħ jara kif ħajipprofitta ruħu biex fil-festa jigwadar xi ħaġa ekstra li ma jsibx matul is-sena.
Ma jina ma nixtieqx nara dak li hu aġġornament ta' kien anke fejħolli kien imwarbuh, le, però il-qubbajt baqa' hemm. U hemm ħaġa sabiħa, l-qubbajt ma jokkupax postijiet barra mill-periferija, nisa l-qubbajt, l-bejja qegħdin biċin ħafna knisja. Imma li kell Malti rrid narah, imbagħad hemm ħaġa oħra. Għaliex għandek iddaħħal dawn il-ġugarelli ta' tfal barmamenti tal-gwerra li m'għandha x'aħħax mal-paċi li suppost jippromovu l-festi. Tankiet, pupi, għasnaf u xkobetti, dawn ma nistax nara kif daħlu fil-festi. Teżisti l-opinjoni wkoll u teżisti fost ħafna li ġewwa huwa tal-Knisja u barra jissepara ruħu minn dak ta' ġew minn tal-Knisja billi naturalment jissejħu il-festi ta' barra. Kellimni ftit dwar dan u jekk taqbilx li għandu jkun hemm din it-tip ta' separazzjoni ġewwa reliġjuż, ġewwa s-sagru barra l-profan. L-ewwel net il-festa tibda mill-Knisja. Il-protagonista tal-festa hija l-Knisja. Għaliex hekk inti tagħmel festival għamlu x'imkien ieħor. Jew f'dati oħrajn, jew forsi fix-xitwa, jew fis-sejf, fir-rebbieħ. Imma darba li qegħdin nagħmlu festa oriġinata mill-Knisja, l-Knisja għandha tiddetta bil-Pulit. X'għandhom isu l-funzjonijiet ġewwa u kif għandhom jiġu komplementati barra. Jien niddejja, jien għal-festi kollha mmur, meta jkun hemm ħames sitt festi, nibda mit-tnej, immur raħal, għada mmur raħal joħor, jew belt. Tagħmel sajf id-dur il-festi. X'kemm nara x'inhu għaddej, niddejjaqni illi għaddejn is-sekondi vespri, l-għaxar. Traslazzjoni jibdewha kmieni ħafna fil-ħamsa u nofs is-sitta, għadha x-xemx taħraq, illum saddis għadu d-dawl. Issir lejliet ħafna. Bin erba' min-nies t'għodhom ġol Knisja. Għax li kun għadhom għedin, l-lum nibda tart, u t-spicċa tart, mux nibda kmini. Biex jamlu l-qoddisa, skużi, l-qoddisa għamila meta trid qabel l-għasar, qabel transazzjoni. U transazzjoni għamila mod illi nista barra raħal li kun nista biex jattendu għalija, issa għan ġi għal-punt. Għaddej l-għasar, il-sekondi vespri, u wara l-bibta knisja ġi għaddej konċerta biex jibdaw il-marx. Fejn il-koordinazzjoni? Wara l-bibta knisja, jgħu tisma l-għasar, jgħu tisma l-mużika ta' missieri jitna għolla, għandek kompozitori gbar, Nani, Vassallo, għandek diakono da' għolla, għolla huma wirt. Wirt storiku, wirt professjonali ta' nies li ħallawna dawn il-partijiet li huma parti integrali tal-festa. Allura il-koordinazzjoni għandha tkun u mhux tagħha barra tagħna u ġewwa ta' Knisja. Ma teżisti rieda l-koordinazzjoni tara li teżisti rieda kemm mill-aspett ta' Knisja kif ukoll mill-aspett ta' min jħossib il-festi ta' barra l-Knisja. Ħalli ma nkunux nagħmlu dak li għandu sweeping statement dawn mod ġenerali. Għaw min jikorda. U nħu pjaċin nsemmi għaw deċin. Mux għax trabbejtem. Imma għaw deċ, jek tispiċċa funzjoni ta' Knisja, tib jibda l-marċ. Jek għandek funzjoni li t-rekjedi udjenza, kongregazzjoni, u għandek tridijiet dejlom tridu ta' qabel festa, qabel ma jispiċċa ma d-doq il-barka kif jgħidu, ikon hemm il-banda l-istawar bit-ta' Knisja, u tibda l-funzjoni regolari. Anki per eżempju proċessjoni, kif għandha tkun. Ħafna drabi, għax inti ftaħt li argument bera hawnhekk. Dan l-argument li jitkellmu ħafna fuq in-nies, għaliex il-festa tkun xi iktar sagra. Jiena ma nħobb waħħal ħadd u nħobb nippunta fejn hemm il-ferita. Proċessjoni, għax għandek il-ġib, għax għandek il-ġib barranin jilbsu lek il-kappa ta' saċerdoti, meta għandek saċerdoti fil-Knisja, l-suppost jieħdu sehem fil-proċessjoni. Issib ħafna ġuvintu żgħażagħ li ma nistax noqgħod nesklama ċertu affarijiet, imma tantx huma assoċjati ma' ċertu reliġjożità, mbagħad huma libsin bil-kappa u l-qassisin iduru ma' nies akunaw ħanajda di taqgħu qassisin fir-raħal, li fil-festa ħedu qatar tax il-festa isifrulek. Dawn affarijiet li l-Arċidjoċesi ta' Malta ma tiflaħhomx iktar għaliex iż-żgħa tal-lum jieħdu l-idea illi l-festa hija xi ħaġa balla fuq l-istonku kważi għall-Knisja. Għalhekk barra sfladew il-festi għaliex ġew għandek ċertu l-istazzjonijiet ma se tagħmel xejn bil-permess anke biex tagħmel sal-ganżlier illum titgħaddem il-kurituri kollha. U hemm kunsil tal-arti sagra kollha inħaħu l-kappell, imma biex imbagħad tagħmel barra dak li jkun ikollu forsi fejn naf jien somma tajba biex ikun jista' jissussidja l-festa u jiġi biex imur għandek il-kappellan l-arċepir xinu. Jien nisma jiena nixtieq nagħmel kwadru, jew kellha rid nixtieq nabbellixxi l-artal sekondarju, jien rid tagħmel permess anke. Mela jien għandi 2000 euro. Dawn lesti biex nagħmel fuqhom, int ma tridx ħana fuqhom barra.
Għajam l-statu kamma laħala u pavaljuna d-dajin u d-dajin bi-pikaw, għaxem bil-pikaw għal-barra mbate. Semmejt għawdex, apparti l-koordinazzjoni li mill-lider kifat inti teżisti aktar bej dak li jisir ġewwa l-knisja u dak li jisir barra, kif huma differenti f'aspetti oħrajn il-mod kif niċċelebraw il-festi f'Malta u kif niċċelebraw il-ġewwa. Kważi ġa ċennajt għalli hemm differenza bej Malta għawdex f'dik li organizzazzjoni anke tqassim. Għawdex pereżempju għandek it-tiġrija tal-bejjem, għafna drabi hija parti integrali mill-festa, kull festa għawdex jagħmlu t-tiġrijiet, urħu l-azar li ma jagħmlux. Però għal San Giorgio, pereżempju, nhar il-Ħadd, festa San Giorgio, 17 ta' Lulju. Min x'huma żmien, it-tiġrija ma jagħmlux b'dik ix-xemx, jagħmluha fil-għaxija. It-tnejn, jagħmluha t-tnejn fil-fatt. Kien hemm ħafna koordinat pereżempju anke l-kleru ssibu. L-għonet liturgikament, għatmandek t-spicċa bil-vara, imma il-vara hija innofs bejn il-fratellanzi u l-kleru. Il-kleru għaddu jimxi wara il-vara, għax il-vara hija simbolu, però l-kleru hija, specialment kollek relikwa tal-Qaddis. Imma għandek, per eżempju, għawdex is-sipa stessi għaddej, u għafajt ikel Malti, għallu għawdex Malti ktemmi Malta. Interessanti, interessanti. U qed naqta' għalek ftitil għaliex qed inħaffef għaliex il-ħin qed ngħaddejna ngħaddej fadli minn ħames minuti. Għax waxt ħafna. Kien hemm niftit dwar ir-rivalità li teżisti fl-istess irħula bejn il-Qaddisin, pereżempju. Inti għadek hemm semmejt li issa waslet il-festa ta' San Giorgio li tiġi ċelebrata ġewwa Għawdex. Però nafu wkoll li San Giorgio tiġi ċelebrata bil-kbir ġewwa ħall-Qormi. Bħalissa hemm il-festa wkoll ta' San Bastian ġewwa ħall-Qormi. Huwa fatt magħruf ebda sigriet il-qriema Ġorġjani għal-festa ta' meta jkun hemm il-festa ta' San Bastian f'ħall-Qormi, ħorġu minn ħall-Qormi u jlebtu lejn Għawdex. Kellim nifti dwar din ir-rivalità għaliex hija daqstat qawwija. Ma nixtieqx nikkommittu ruħu fiq qiegħda, però kulħadd jifhem il-rivalità tista' tkun hemm kienet. Ir-rivalità tagħmel festa iktar kbira fejn hemm żewġ każini tal-bandla. Il-festa tikber iktar. Din id-dejja jien. Din id-dejja hija San Giorgio ta' Għawdex u San Giorgio ta' ħall-Qormi huma komplementari billi tmur tara l-festa, però mbagħad ikun hemm ċertu. Jiena niftakar meta għamilt il-festa ta' San Bastian ħall-Qormi. U kienu jafu li jiena hemm xaqleb lej San Giorgio. Mhux li jagħmlu, imma kienet television, net television forċina. Li mlewni bil ġiju janquni, biex nċabtu li bl-ħdar, biex għallur nġib għada uffer personali. Kwistjoni li ma tistax tfaħħar Qaddis u tmaqdar l-liħor, l-iddejja għani, neħu l-xan. Zobba, ta' għaw minni ċelebra li d-rivalita, u koll, għaw minni jtile xaħġa sani, xaħġa sabiħa, ja parti mill-kultura f'pajjiż. Il-Malti, għallu jibuħet minn għamaj, jifir, misan neskur li minnix Malti, biex jifaħħar, irrit jimaqdar l-xaħti, għek il-marxi, dak il-poezi, L-iddejjaqni, mux li kollok Qaddis tolliħ mola s-sema u li juħor sekundarju ta' parroċ uħra ti provat nizlu. L-iddejjaqni, fej għandek festi fil-ħula, fejn il-Madonna hija l-protagonista ta' żewġ festi jew tlieta. Imma mbagħad ma tismax il xħati ieħor fejn ifaħħar il-virtujiet tal-Madonna taħda titlu u jmaqdar il-virtujiet tal-Madonna taħda titlu ieħor. Semmejt is-sekundarji għal minn ma jkunx mitħla tal-festi, ma jifimx il-differenza bejn festa sekondarja u festa li miex sekondarja. Spiega li ftit, kif ġiddi tal-festi sekondari? Il-festa sekondarja ġiet ħanajlek, fil-ħula ħafna drabi, jina smajtu, rajtu, għamet ta' manis li jifmu ħafna. Il-festa sekondarja fraħal kienet invenzjoni ħolqien ta' attività illi Fraħal, ejja ngħidu, jekk mur il-festa tara ħalek u minnu, il-ġimgħa tal-festa tara kollox mibdul ir-raħal proprju jħol ħajja. Però meta tmur l-għada, naħixxa l-għada li hija nista' nitkellem fuqha wkoll hija ħaġa profana, ma nistaqsa mal-festi, ma insomma, daħlet u baqgħet. Jekk tmur ġimgħa wara, ir-raħal litteralment huwa ċimiterju, mela x'ġara. Kien hemm ċertu devozzjoni li daħlu ma' żmien bħal il-patronisġinja ta' San Giuseppe, fil-seklu ieħor, il-Madonna tal-Urt li daħlet ukoll. Kien hemm xi qassis devot illi xtaqgħu daħħal fest oħra fir-raħal biex ikun jista' ir-raħal jerġa' jqum u jagħmel fest oħra. Dika waħda. Però li ddejjaqni jien mhux li jkollok festa sekondarja u tiċċelebra, ir-restrizzjonijiet li hemm
Li ma sa xtarma kollox fil-Knisja. Ħafna drabi kollox. Għaxija sekondarja. Ħafna drabi kollox. Festa ta' Madonna taħt titlu. Il-parroċċa. Mbagħad ikollok festa ta' Madonna taħt titlu sekondarja. Madonna waħda li. Jifieri mhux se tidħol fil-mertu hekk l-awtorità hekk li jagħmlu tajjeb, jagħmlu restrizzjoni. Però tistona. Illi il-Madonna jixrilha kulink ma ġieħ li nistara. Charles, l-aħħar mistoqsija, risposta f'inqas minn minuta. Għaddina l-ħin, fejn tarhom sejrin il-festi Maltin, x'inhu l-futur tagħhom? Ejja ngħidu li kontrarju li qal Jeremy Bosvin. Għanjek titfu. L-antropologu li għalli f-sħiħal xbiċaw. Għalli f-titinu. F-60s kien għalli. Kien jgħot ħalki l-kobna. Umbat ġabar kolla xa. Il-festi barra sedin miexin l-qoddim. Ħafna. Tmur fraħad. Jgħal l-pjaxi jgħu l-opri li għetti sanżu l-sena. Statu għaddejjin, pavaljoni rakmati bil-pittura fej matarong. Ġewu għasfortunatament għedin nizlin. Għaliex? Nedlek di. Waħda mis-soluzzjoni. Jekk ħnaqbas fuq l-għaxar, meta għandek l-għaxar, il-sekondi vispi, illi għaw min jitħol biex jisma l-mużika. Toqgħod bil-qiegħda ma tisma' tara xejn, ma tisma' xejn, u ma segwi xejn, għaw min jagħmel fuljetti. Imma skużi, it-tfali animatur fuq il-presbiterju. Jiddeskrivi it-tali salm x'inhu ta' David, meta qal, il-manifika li x'ifisser. Għajt in-nies huma bil-wieqfa fa' dak il-ħin x'isselmu l-Madonna. Iduqqa nieqel. Imma mhux ta' doqgħdu bil-qiegħda, mhux laqsa nħobna ra. Ifaxxu n-nies għad isew l-mużika. U ħaġa mejta ġewwa għandna bżonn disorġiment kbir biex nerġa' nsaħħu l-festa ta' ġewwa. Charles, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Minnaħa tagħna wkoll regali mill-isponsers tagħna, inkluż ktieb Malt. Ċosers bookshop li l-kazit li l-intik ktieb ukoll marbut ma l-qasam ta' drawit u folklor f'pajjiżna, il-ħajja mżew għatanna għandu kar miktub minn Marija Salima, ktieb interessanti ħafna. Kif ukoll il-ktieb li editur tiegħu kien Andrew Azzopardi dwar Young People and the Festa il-mod. Issa jiena se nħallik biex fl-aħħar parti ta' dar-programm se naraw ftit issa il-prodott finali x-xogħlijiet li qegħdin jagħmlu dawn l-artisti bravi minn ġodin il-fabrika. Ħadd pjaċir bil-preżenza tiegħek tal kontribut festajt u nammirak ħafna li inti wkoll wieħed minn dawk li qed tippromovi l-festa. Grazzi ħafna. Huwa obbligu tagħna nippromovu l-kultura f'pajjiżna. Niltaqgħu issa mal-artisti biex naraw kif għad ix-xogħol finali tagħhom u mbagħad nikkonkludu il-programm Isbet fuq l-abjad illum minn din l-edizzjoni speċjali. L-artista jisema Alison Vella. Mela, Alison, spiegħana daqxejn hawnhekk x'edha tagħmel il-proċess li jinvolvi biex tagħmel din il-pittura li mal-ewwel daqatajn hija sabiħa u interessanti ħafna. Ija, ovvjament dan ix-xogħol jinkluda ħafna paċenzja. Hija magħmula minn ġebla tal-vulkan u tiġi sprenjata bil-glejz u aħna l-pittura ssir fuq il-glejz. Jiġifieri dan daqstik ikun għandek canvas u l-pittura qed issir fuq il-canvas imma minflok għandek canvas għandek ġebla tal-vulkan. Ovvjament il-proċess huwa simili ħafna, jiġifieri il-klijent jgħidilna x'inhi x-xewqa tiegħu rigward xi xtieq jagħmel bħala pittura jew bħala disin partikolari jew il-qaddis jew il-patrun. Ħafna drabi jiġu b'ritrat jgħidu lek irid eżatt bħal din. Eżattament, hija ħafna popolari dik il-proċess li jkunu jridu. Jiġu bil-ritratt tagħhom. Ovvjament ġieli kun ridu jbidlu xi ħaġa jew forsi jinkludu xi ħaġa oħra mar-ritratt li jġibulna. U aħna ovvjament inkabru jew inżidu ma li jkunu jridu huma skont dejjem ix-xewqa tagħhom. Imbagħad jiena nibda niskeċċja freehand. Jiġu l-ewwel tagħmilha bil-lapes. Iva, daqs li kieku qed impenġi fuq il-kanvas imma dina hija dejjem ġebla tal-vulkan. Impenġi bil-lapes, imbagħad nibda impenġi bil-kuluri li huma apposta taċ-ċeramika. Ovvjament wara ix-xogħol kollu li nagħmel terġa' tiġi sprenjata bi glejz apposta
imbagħad tiġi infurnata. Jiġu qabel ma mara dak il-proċess biex nitkellmu b'mod sempliċi għal min ma jkunx inti iżda s-suġġett. Jiġu il-proċess li tagħmel l-ewwel sketch bil-lapes huwa proċess li jekk hemmhekk wieħed jħuż bal ħalli ngħidu hekk jista' jiġi rranġat. Però mbagħad hemm minn hemmhekk il-qudiem imbagħad l-immaġina li trid iġibha sew mill-ewwel. Eżatti, eżatti. Ftit li xejn tkun tista' tirranġu waqt li tkun qed tpenġi. Għax ovvjament inti trid iżżomm dejjem f'moħħok li qed tpenġi fuq glejż. U diffiċ li ħafna li tħassar, ma tistax tħassar repetitivament, għax inkella ħaj kollok jisek tarġa kollox tibda kollox mill-bidu. Ovvjament, ġi li ġew klienti li jaraw ix-xogħol fl-istadju fejn ikun għadu biżbil-lapes, biex ovvjament jekk iħarsu lejh u jkunu ridu jbidlu xi affarijiet ikunu liberi li dan jistgħu jagħmluh. U ġili u koll jiġu jaraħ waqt li nkun qed impenġih, jew inkella ikun għadni kemm l-estejtu. Għax ġili kienu każijiet oħrajn ukoll li ikunu ridu iżidu jew forsi inaqsu. Ovvjament, jekk inkun għamilta bil-kuluri aktar ħadd tkun diffiċli, ġifieri għalhekk nippruvaw kemm jista' jkun ngħidu li l-klijent biex jiġi jaraħħa bil-lapes law. Xi kemm toħorlok hemm ħin biex mill-bidu tagħha din sal-mument li tiġi biex iddaħħalha fil-forn u mbagħad naturalment hemmhekk biex jiġi x-xogħol finali. Eżatt, ovvjament dan huwa xogħol ta' paċenzja u ta' passjoni u mħabba kbira. Juhu ħafna ħin, juhu ħafna ħin u ħafna paċenzja. U ovvjament dejjem ivarja skont il-kobor u skont xi jkun irid il-klijent. Dejjem ikolli sa 4 tiegħim, 5, ġili anke 6. Għax skont ovvjament il-kobor. Hawnhekk bħalma qegħdin taraw għandna prodott lest. Ankun qegħdin narawhom iktar. Dak inti wkoll għamiltu, dak huwa San George. Dak huwa xogħli aħna. Dak ikollok domanda minn xi ħadd individwu u naturalment imbagħad. U dikha jew titwaħħal mal-ħajt jew jagħmlu mejda skont id-domanda ta' dak. Aktar qishom jintużaw biex jitwaħħlu mal-ħajt. Dan ikun hawn ħafna klijenti li huma verament devoti tal-patrun jew il-patruna tagħhom. U jiġu u jordnaw skont ix-xewqa tagħhom. Elessin, ħana waqaf din intervista hawnhekk, però proset ħafna ta' dan ix-xogħol li tesponi inti l-kultura rikka li għandna f'pajjiżna. Ser naraw issa feature qasir illi dan il-feature se jorina dak li ħankunu qegħdin naraw fuq net-television minn Ottubru sa Deċembru. Jiġifieri sensiela ta' 13-il programm footage esklusiv forma ta' intervisti, dokumentarji dwar diversi festi f'pajjiżna. Mhux ħankunu qegħdin nifokaw fuq festi partikolari, imma ħankunu qegħdin niġbru il-festi, ħafna festi flimkien, u mbagħad naħorġu nisiltu aspetti differenti tal-festi, il-nar, il-armar, il-dak li jsir fil-knisja, l-aspett volontarju, l-entużjażmu tan-nies. Għadu jkun programm interessati. Araw dan il-feature. Imħejji għalina biex itina toma ta' dak li ħankunu qegħdin naraw minn Ottubru fuq Net Television. Fit-tfulijiet niftakar li fil-ġranet tal-festa il-Knisja mimlija bin-nies, però llum m'għadix li kienet kif kont fi żmieni. Fis-soċjetà għandna l-welfare state. Għad hemm biex tgħin in-nies u tilqa' u tħadd dan in-nies. Il-festa hija l-bennina tal-komunità, imma hija esperjenza fejn jindukraw, jieħdu ħsieb lil xulxin, lil komunitajiet tagħhom. Alla ħares m'għandix il-festi. Il-festa mhijiex jeħlef il-popol Malti kuljum, però l-ibsa tal-sold. Għalija hija parti minn ħajti, il-festa, tisra jinja s-sena ħidma kontinwa. Mill ta' sur mas tifisser xogħol. Għalina li nkunu naħdmu fil-knejja u affarijiet oħra li rrikjedu l-festa hija verament uġeħ ta' rażi. Festa li hija tfisser ħafna xogħol biss soddisfazzjoni. Festi hija żmien impenjattiv ħafna li jiena naraħ li jitjaqgħad mal-bija tas-sena. Il
In my opinion, though, it's more than just an occasion to have fun. It's an occasion to welcome newcomers, to teach us about some of the village traditions, and also to highlight some of the increasing diversity that has become a part of Maltese society. Ismet fuq l-abjad jirringrazzja lill-Mediterranean Ceramics li laqgħuna fil-fabrika tagħhom.